F'logħba interessanti, Birkirkara u Balzan spiċċaw fidro ta' 3-3. Wara 6 minuti l-ħob kien it-tim ta' Balzan li mar fil-vantaġġ meta l-ex Luke Montebello xut verament mill-isbaħ tefa l-ballum fir-rokna ta' xibka. Fl-14 minuta żewġ tentattivi ta' Michael Mifsud bl-ewwel xut tiegħu jiġi salvab b'diffikultà minn Naumovski bit-tieni xut jispiċċa ftit barra. Fit-19 minuta friki għall-Balzan li jingħata minn Korea Duarte li spiċċa ftit qoli mill-lasti ta' Andrew Hogg. Fil-35 minuta xut insidjus ta' Luke Montebello għaddi ftit qoli. Sabi żewġ minuti wara tim Karkaris kiseb il-gol ta' dro. Kien Miguel Angela l-ball li kompla lejn Federico Falcone li bċut fil-baħx jela pal kollox il-gol keeper ta' Balzan. Xut veramente tajjeb ta' Miguel Angela l-ball ma kienx miżmum tajjeb minn Naumovski li żelaqlu l-ballun u spiċċa fix-xibka. Fit-tieni laqsima Balzan ħarġu ferm aħjar fis-57 minuta u ma kisbu l-gol ta' dro. Xut verament mill-isbaħ ta' Riccardo Correa Duarte li minn tarf il-kaxxa ma ta' lebda ċans li l-goalkeeper Hoggi salva. Fis-6 ta' Prado Caio u l-goalkeeper ta' Balzan għal darb'oħra dawwar f'corner. 4 minuti mit-tmiem, Birkirkara skurjaw il-gol min-naħa tagħhom minn penalti kien Ryan Scicluna li waqqa lil Prado Caio fil-kaxxa u minn 11 metru Miguel Angel Alba qela pal kollox il-Naumovski. Sabiex fil-ħim iżjud, Balzan kisbu l-gol ta' dro. Wara azzjoni ta' corner li jingħata minn Lejdi Mikallef tara l-goalkeeper Naumovski u b'daqqa ta' ras ma ta' lebda ċans il-goalkeeper Hoggi salva. Riżultat finali Birkirkara 3, Balzan 3, partita rrafjata minn Filip Farrugia u l-BOV player tal-logħba ġibwitat il-player ta' Balzan, Riccardo Correa Duarte.